Il-Prim Ministru Robert Abela żied il-fiduċja fost l-elettorat, fiduċja li diġà kienet b'saħħitha minn stħarriġ preċedenti, dan skont stħarriġ ta' Times of Malta li pubblikat it-tieni stħarriġ f'xahrejn. Fil-fatt id-distak bejn dawk li jafdaw lill-Prim Ministru Robert Abela u dawk li jafdaw lill-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech kompla jikber. Il-Prim Ministru mexxej Laburista u għafdat minn 48.5% tal-elettorat, żieda ta' 4.1% fuq ix-xahar li għadda. Dan ifisser li l-Prim Ministru u għafdat 33% aktar mill-kap tal-Partit Nazzjonalista. Differenza li sa Lulju kienet ta' 27%. Il-Partit Laburista baqgħu wkoll l-għażla tal-Maltin u l-Awċin b'differenza ta' madwar 10% bejn iż-żewġ partiti f'dan l-istħarriġ ta' wissu. Il-partiti żgħar baqgħu jiksbu appoġġ negliġenti. L-istess tħarriġ juri kif il-maġġoranza assoluta tal-Maltin jemmnu li l-Gvern qed jagħmel xogħol tajjeb bl-Awċin jibqgħu fost dawk l-iktar sodisfatti bil-ħidma tal-Gvern. In-nies huma wkoll ottimisti għal ġejjien inkluż dwar il-qagħda ekonomika. Saħansitra komplew jonqsu dawk li jemmnu li fi żmien li ġej l-affarijiet jistgħu jmorru lura u mhux il-quddiem u l-maġġoranza assoluta tal-Maltin jemmnu li s-sitwazzjoni tagħhom u tal-pajjiż se tmur il-quddiem.